Sħarriġ ippubblikat mis-Sunday Times of Malta u ieħor ippubblikat mit-Torċa juru li l-Partit Nazzjonalista kompla jżid l-appoġġ fost elettorat filwaqt il-Labour kompla jnaqqas. Dawn iż-żewġ surveys isegwu l-isħarriġ li kien ippubblikat mistaxilu mill-Gazzetta Malta Today. L-isħarriġ li sar minn Vincent Marmaraw li kien ippubblikat mit-Torċa juri li meta wieħed iqabbel dan l-isħarriġ mal-elezzjoni ġenerali ta' sena ilu jinnota li l-Partit Nazzjonalista żied kważi 2% filwaqt il-Partit Laburista naqqas kważi 2%. Kieku kellha ssir elezzjoni ġenerali illum 52.3% jivvotaw lill-Partit Laburista filwaqt il-43.6% lill-Partit Nazzjonalista. Bid-distak bejn iż-żewġ partiti dejjem skont dan is-survey bħalissa jinsab bejn 26,000 u 29,000 vot favur il-Partit Laburista. L-isħarriġ tat-Times juri li f'sena waħda biss il-Partit Laburista tilef aktar minn 16,000 vot. Dan hekk kif bħalissa l-Labour igawdi 51.6% tal-votanti filwaqt il-Partit Nazzjonalista kważi 43%. Bid-distak bejn iż-żewġ partiti huwa dak ta' 23,000 vot. Skont dan l-isħarriġ 52% ta' dawk li appoġġjaw lill-Partit Laburista qalu li mhumiex sodisfatti bil-mod kif qed jimxi l-gvern. Is-survey tat-Times juri li l-popolarità tal-Labour tinsab fl-inqas livell f'dawn l-aħħar snin, tnaqqis li jirrifletti dak li bħalissa dej minnu l-gvern wara sentenza tal-qorti dwar it-tlesparijiet, kif ukoll ir-rivelazzjonijiet ta' ċezz bejn id-deputat Laburista Rosien Kutaja u l-imprenditur Jorgen Fenech fejn Kutaja qalet li taħt il-Labour kulħadd jitħanżer. It-Times tgħid il-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Tabela naqset fil-faxex kollha li analizza dan l-isħarriġ. Iż-żewġ surveys juru li kien hemm żieda fin-numru ta' persuni li ma jridux jivvotaw.